Filwaqt li tfal tal-iskejjel statali kollha se jibbenefikaw mis-servizz ta' trasport b'xejn għall-iskola, il-Gvern jinsab impenjat bisħieħ biex dawk l-istudenti ta' skejjel indipendenti u tal-Knisja li għadhom ma sabux post fis-servizz ukoll ikunu jistgħu jibbenefikaw mis-servizz b'xejn. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Permanenti Frank Fabri qal li din is-sena se jinġarru 14,000 student ta' skejjel statali. Din hija żieda ta' 1500 student mis-sena li għaddiet. Hawn ir-rotot huma diġà nfassla it-tfal ġew assinjati ir-rotot u l-ġenituri informati minn fejn se jirkbu wliedhom. Dan filwaqt li din is-sena se jkun introdott b'mod gradwali is-servizz ta' superviżjoni għall-iskejjel tal-Istat fuq vetturi fejn ikun hemm tfal tal-kindergarten. It-tfal illi huma jattendu kindergarten, ġifieri bejn 3 u 5 snin, u se jużaw trasport b'xejn tal-Istat, se jkun hemm onboard supervision, se jkun hemm adult magħżul mill-Ministeru li se jkun qiegħed fuq il-vettura jassisti. Eventwalment sal-aħħar ta' din is-sena se nkunu qegħdin nintroduċu s-sistema ta' monitoraġġ li permezz tagħha kull ġenitur se jkun jista' permezz ta' mobile app li se jħallas il-Gvern għaliha, kull ġenitur se jkun notifikat kull darba li t-tifel jew t-tifla tagħhom titla' u tinżel minn fuq it-trasport u hemmhekk hemm daqsxejn serħan il-moħħ. Min-naħa l-oħra, ġenituri li għandhom it-tfal jattendu skejjel privati jew tal-Knisja qed jikkuntattjaw huma stess lill-operat hekk kif il-loġistika tas-sistema l-antika ma nbidlitx. Dan filwaqt li se jkun il-Gvern li jħallas għal dan it-trasport. Dr. Fabri saħaq li għalkemm il-Ministeru mhux inkarigat mill-loġistika għaddej b'xogħol ta' tqabbil ta' ġenituri u operaturi sabiex ikunu moqdija kemm jista' jkun studenti bis-servizz tat trasport. Fil-fatt fl-aħħar jiem, in-numru ta' kważi 1100 student li għadhom bla post fis-servizz issa niżel għal ftit iktar minn 800 student. Dan filwaqt li l-operaturi rreġistrati tal-ewwel 75. Il-Ministru tal-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo saħaq li l-Gvern huwa impenjat li kull tifel u tifla igawdu minn dan is-servizz. U se nkomplu nagħmlu l-almu kollu tagħna biex f'din l-iskema li l-ewwel bdiet b'xi 18 l-operatur u issa telet għal xi 75 operatur. Inkomplu nżidu mhux biss l-operaturi, u nkomplu naraw kif inżidu il-vetturi u s-sewwieqa biex inkunu nistgħu nissodisfaw it-talba li hemm ma' trasport skolastiku. Il-Ministru Bartolo appella biex il-ġenituri li għadhom qed ifittxu servizz jew għandhom xi problema jikkuntattjaw lill-Ministeru fuq www.schooltransport.edu.mt, is-sit apposta dedikat għat-trasport tal-iskejjel.